Onorevole Semilkom u jatikom merħba l-programm numru 120 mis-sensiela botta u risposta l-aħħar programm għas-sena 2025 programm li bħassoltu għal dawn is-sija u kwart li ġejjin nisperaw nkun qed inżommulkom kompanija se nkun nitkellmu fuq diversi fatti, diversi temi bħalissa ukoll għaddejja il-finali ta' Supercoppa Italjana. Napoli edin wieħed xejn minn fuq kontra it-tim ta' Bologna għandna wkoll għaddejjin ġewwa Alexandra Palace f'Londra turnament li qed insegwu fid-dettall il-logħbiet bit-tidraw tal-kampjonat tad-darts b'Jan Van Veen il-champion darbtejn champion tad-dinja taż-żgħażagħ jirbaħ 3-1 fuq Alan Sutar 3 setti tal-wieħed. U kif ukoll mill-Ingilterra maddejja l-logħba bejn Fulham u Nottingham Forest logħba li bħalissa qiegħda xejn b'xejn meta ddew biż-żewġ minuti ovvjament jekk jinbidel l-iskor se nkunu qegħdin ninformawkom fil-lat ta' futbol. Insellem ukoll il-Mark li l-Viċi Editur tal-Kamra Sportiva li daħal magħna għal din il-parti tal-programm. Mark insellimlek l-ewwel nett. Lejla tajba l-kulħadd u nirringrazzjak ta' l-opportunità miġdid tal-lejla u jalla jkollna programm fejn ikun interessanti għas-segwaċi kollha tagħna. U nagħti tisliet lil Gianluca u lil Renato għandu pjaċir miġdid qed narah. Ex-kollega. Qabel ma nibdew però żewġ affarijiet l-ewwel nett infakkurkom li qegħdin live għal daqstant kull min jixtieq jintervjeni jista' jagħmel dan fis-sezzjoni li għandna miftuħa tal-kummenti marbuta ma' din ix-xandira u naraw naqa' x'inhu huma t-temi li ħan iddiskutu llejla flimkien mal-innawser tagħna. Janika Rapinet, Janika fidejk. Temi ewlenin għall-programm tal-lejla. Lorjana jiksbu rebħa importanti fid-derbi l-antik. 6 goals u twissija min-naħa tal-Hamrun Spartans. Miliet ta' domandi ġewwa Pjazza Duomo. Grazzi Janika, hemmhekk tal-interventi mill-iktar eċċellenti tiegħek fejn jidħlu wkoll l-introduzzjonijiet tal-programm. Diġà semmihom Mark magħna fuq il-panel għandna wiċċ ġdid li huwa Gianluca Alamango mill-Florjana Supporters Club u wiċċ familjari ħafna ma' dilettanti kollha tal-futbol Malti, kollega ħabib nista' nsejħulu hekk. Supporter kbir ta' Sliema Wanderers, qed nirreferi għal ħarflief Renato Vella li nixtieq insellem u nirringrazzja tal-lejla ġobhom jingħaqdu magħna għal din il-parti tal-programm. Mela, naraw x'kienu r-riżultati mill-kampjonat ta' l-ewwel sitta li ħankunu din nittrattaw matul din in-nofsija, qed nitkellmu fuq il-kampjonat jew Helt Malta Premier. Florjana 2, Sliema Wanderers 1, Hamrun Spartans 6, Birkirkara 1, Valletta 1 ma jistax xlok xejn u dan iħalli din il-klassifika. Florjana 32, Hamrun Spartans 28, Valletta u Sliema Wanderers 25 ma jistax xlok 21 u Birkirkara 16. Mela, Mark, xtaqt forsi nħu introduzzjoni żejra minn għandek fir-rigward ta' din il-parti tal-kampjonat Premier li ħankun għadin niddiskutu. Ja, parti tal-kampjonat li sa' tiżvolġi mill-iktar interessanti meta baqa' żewġ logħbiet mit-tmiem. Il-Furjana għamlu rebħa tajba kontra Sliema, sa veru Sliema spiċċaw baxra minn nies u fuq Sliema għandi ċertu mistoqsijiet li inti probabbli anke mill-iskript li rajt ħassaqsihom ir-Renato l-istess mistoqsijiet li għandi dejjem jien innifsi. Issa hemm il-Hamrun li taw sitta l-Birkirkara ir-raba' telfa konsekuttiva li xejn mhux sinjal tajjeb għalihom fit-top 6. Hekk mhux tissejjaħ kriżi ma nafx. I mean, nitkellem mod objettiv fis-sens m'għandix xejn minn Birkirkara ma naħseb l-affarijiet mhux qegħdin daqstant wartu żgħar. Il-Belt illi għamlu rebħa għalkemm tidher sofferta ma rebħa kienet verament importanti għalihom wara li telfit fil-kampjonat minkejja li in between kien hemm ir-rebħ tal-Jubilee Cup. Dik fil-parti ta' fuq, fil-parti t'isfel
tal-klassifika mill-Gżira u l-Ħibs li qegħdin baxxuti ħażabbar biftit punti oħrajn ikunu rashom mistrieħa u mbagħad hemm it-taqtija bejn il-Mustanna x-Xar u r-Rainbows. Ġifieri ġiex lobit li ġejjin u jekk Mr. Żball se jitkellem Gianluca warajja Miss Furjana mal-Ħamrun, ġifieri Se nitkellmu fuqhom ukoll iżjed ħadkun logħba li tassew interessanti. Iżjed tard matul il-programm, biss inevitabilment nixtieq li nibda billi niddiskutu naqra l-logħba tagħna is-sibt. Florjana jirbħu kontra Slima Wanderers. Nixtieq naqra kummenti qabel xejn mingħand Gianluca u Renato fuq din il-logħba. Jibda Gianluca u mbagħad ikompli Renato. Lejla tajba. Messaġġi li daħlulna wkoll. Lejla tajba, grazzi tal-istedina l-ewwel ħaġa. Partita mis-silta bħal dejjem, l-Old Firm Derby kif nafuha bit-terminu popolari tagħha. Nemmen li Florjana dominajna l-ewwel ħadd, però Sliema wieġbu tajjeb għal pressure li inqalalhom wara li tkeċċilhom il-plejer. Però dan ma kienx biżejjed għax Florjana baqgħu b'saħħithom u ddefendew tajjeb u fl-aħħar mill-aħħar ħriġna brasna mollin. Renato. Fimna, l-logħba bħal dik, ma kombattuta dejjem bħal mem logħbiet oħra li huma derbies jien niftakar anke fl-antik kien hemm il-ħamru l-Marsa. Meta l-Marsa ma kellhomx jitjibqgħu, il-ħamru kellhom tibqgħu xorta. Dik il-ġurnata kienet tkun in-nies jikkonkorru tkun logħba tajba. Imma Florjana qed ngħid dal-aħħar mhux qed toġobni Gianluca qed tirfonna ħafna, jiġifieri qed ħarsu fuq lejkom, mhux bil-kontra, jekk nixtieq jiġifieri u għalik. Imma il-logħba kif għedna ġiet naqra favorevoli għas-Sliema li wara li tkeċċa il-plejer ovvjament il-post kellu jbiddel it-tattika. Fit-tieni ħafa li jgħin il-Furjana mhux għax kienu ħażina, iddefendew il-tnejn xejn li kienu minn fuq. Allura taw iktar laxk l-Sliema biex jistgħu jattakkaw, infatti n-nexxina niskurjaw huma għall-lavorja ma tantx dom kien fadla ħafna ħin imma il-Furjana żammu sodi bil-bidliet li saru wkoll il-Furjana reġgħu bdew joħorġu bil-mod ma tawniex ċans li jiġu drog. Mela, ħansaqsi domanda diretta. Ħanara naqra bis-set uħorġu intom l-iktar Gianluca u Renato. Imma Mark ovvjament jista' jwieġeb ukoll. Kien penalty dak li Matthew De Gabriele ta' fl-10 minuta fil-fema tagħkom? Kelli l-opportunità nara il-replay u fl-opinjoni tiegħi kien deret isa gambetta. Renato. Jina minna ħatija ma rajtix il-gambetta, għanik il-vertax, ma għax noqgħod narax il-garbis. Il-penalty ġim saffar u kollox bil-FTS u kollox dana. Saffara li kien hemm forsi mbuttatura mwara minn daru, ifhimha. Dawn l-affarijiet ma tistax toqgħod noqogħdu nikkomplenjaw noqogħdu naqgħu ċajt bil-Malti, jekk ir-referi saffar ju penalty. Kienu ma kienx dubjus u ma kienx dubjus. Penalty, basek. Ija, maġġina li għandek opinjoni? Jiena l-opinjoni tiegħi seta' evitaħ il-penalty, il-referi, seta' ma taħx. Imma fimni, tara l-obbit oħra, li ikunu l-sensazzjonijiet, daqqajtuhom, daqqajtuhom xi imma id-darba d-deċida li jtieħ u ma sewa. Li d-deċida u merħba bieħu. Stax ta' għomat jgħu, ma stax ħassallu d-deċiżjonijiet, jew nizzu support Ġenajdak li tħassardu d-deċizjoni, ma naħseb li għandi li ma xtaqtu kol nara naqranti xtaħseb ma nafx Mark rax l-episodju. L-episodju per se ma l-loba kolla ma rajtix rajt bieċit minna, imma di per se, le. L-loba li rajt kolla tal-ħibs, ġiri fuq dik zgur nissa nekkummenta, għax kont prezenti, ma ħazzabbar. Eżatt, pero
illum ħanifukaw naqra fuq is-solar ta' fuq kif konna qegħdin ngħidu. Ġanluka, xaġa xtaqt nistaqsik, dal-aħħar snin Florjana dejjem rajnjom viċin li jew għansejħulhom l-isfidanti jew l-għanin ta' Ħamrun imma għal xi raġuni kull darba jisu fl-aħħar ma nafx tisgarraw. Dis-sena taħseb li għandkom il-materjal adegwat biex forsi dak l-aħħar step tagħmluh? Ifimni, il-Ħamrun kulħadd jaf il-qawwa tagħhom, biss però hemm tal-anqas 10 timijiet li huma ta' ċertu stoffa fis-sena li kollha kapaċitu kloba. Fil-futbol kull logħba fiha storja u diffiċli wieħed jgħidu biex iċ-ċert se jiġri. Però, ifimni, qed tilagħbu qed tkunu b'saħħitkom, naħseb għandkom timsaħħtu ħafna ħanejtek din is-sena, diversi Jista' jkun elementi. forsi l-bidla fil-mentalità tal-coach ġabu coach li l-futbol Malti qatt ma kien fih, ma nafx, u jista' jitkellem iktar minni. Għandu esperjenza kbira, nafu żgur. Għalhekk. Sena wara sena, ovvjament dana bħal kulħadd dejjem tipprova tejjeb u nemmen li l-istaff mill-Kumitat Ċentrali u l-istaff tekniku maħna nafdaw fihom, nemmnu li qed jagħmlu biċċa xogħol tajba s'issa. Però f'dan lig speċjalment l-affarijiet jinbidlu mill-lum għal-għada u nemmen li ħatibqa' ġlieda mis-silta sal-aħħar fejn kulħadd kapaċi jagħtik logħba. Infatti ħalli naraw naqgħa xi ftit mill-kummenti illi għandna li Janika li qed tgħidilna awguri, Janika awguri lilek ukoll u grazzi tax-xogħol li tgħaddi lil ftit xogħol imma imprezzabbli wkoll li tagħtiku ta' kull ġimgħa għall-paġna tagħna għandna wkoll domanda interessanti mingħand Brady li jien ħanaqsam fit-tnejn. Mela, il-bira bdejt insegwi l-programm L-Argument u Clinton Buħaġar flimkien mal-panel qablu li l-kampjonat Youth Premier se jkun missielet bej Ħamrun, Florjana u Valletta. Mela ħanibdew minn dil-biċċa. Qabel xejn ukoll insellem il-Clinton Buħaġar il-kollega ta' One Sport u wkoll il-bira kont fuq il-mistien fuq il-programm tagħhom ukoll nirringrazzjah tal-opportunità illi tagħni biex ovvjament nkun nista' nidħol ukoll f'din il-panel ta' min isemmi wkoll illi anki se jkun hemm jien u se jkun hemm Kyle Parnis ukoll se nkunu qegħdin nikkollaboraw ma' One Sport nawguraw ukoll il-Kyle u nirringrazzjaw il-Clinton tal-opportunità mogħtija. Mela nagħlqu dik il-parentesi hemm taqblu li l-kampjonat se jkun mistielet bejn Ħamrun, Florjana u Valletta ħanibdew minn hawn. Jiena minnaħti illi, ma naqbilx. Jiena efimni, ma nistax nitħħax s-sima li qegħdin hemmhekk efimni. L-istess punt taqs il-belt għandna ġifieri. Mela, permetti sekonda, Renato, permetti sekonda, ġornament minn ġewwa l-Arabja Sawdija, Napoli jirdupjaw l-iskor, Napoli 2, Bologna xej, mill-ġdid, David Neres jerġa' jiskurja għal-tim ta' Antonio Conte, ma fuq il-Super Cup ma nitkellmu fit-tieni parti. Renato nista' tkompli. Waqt argument ukoll ma nafx min għandu kun Alfred, għallek msima wkoll. Hemm is-sistema mal-fejn għattahom il-barra Clinton jiġifieri b'rispett kbir li ħajjir da, wasal li għalih ħafna. Imma qegħda 25 punt tas kamilin il-Belk, jiġifieri fadla ġistu biex issa. Rajt li jista' jkun il-Belk jitilfuhom it-tnejn, aħna nirfuhom it-tnejn, jiġifieri u niġu fuqhom, jiġifieri niġu telna ħalwa il-Belk tagħhom il-barra, jiġifieri il-kampjon l-iktar bej erba' bej tlieta. Opinjoni issa ma nafx Galluka jekk jaqbis l-sima ikunu inklużi jew le, ma Hawnhekk naqbel ma' Renato, naħseb li speċjalment fit transfer window ta' Jannar jistgħu jsiru tibdiliet u improvements kbar. Kif nafu mill-kampjonati li għaddew, l-affarijiet jistgħu jinbidlu fit-tieni round u għalhekk nemmen li qed jagħmluha wisq qasira bejn tliet timijiet,
għażla żgħira bejn 3 timijiet. Nemmen li hemm timijiet anki oltre mislima li kapaċi jerġgħu jitlu fil-logħba kif ngħidu bil-Malti. Infatti anticipajt il-Brady għax il-Brady fil-fatt saqsa lil Renato jaqbilx ma dan l-statement u puntualment Renato wieġeb le. Mark, x'taħseb? Le, jena li kif innu l-kampjonat l-lum huwa bejn 4. Mela ħanibdu ħaġa. Jien waħda mis-sorpriżi forsi fin-negattiv hija Sliema jiena nqis li pari passu mal-Ħamrun għandhom players tan-nazzjonali huma n-nukleju. Ġifieri il-bażi ta' Sliema hemm. Issa forsi qed nistennew ħafna mis-Sliema, forsi għax sena wara sena hemm l-aspettattiva, forsi għalhekk qalu qiegħda bejn tlieta il-belt qed ninnota speċjalment meta ikollhom players bħal Tajru Aldama u xi barranin oħra nieqsa qed ibatu ġifieri ma ħanneħħi xejn il-mertu tal-belt għax nemmen illi bl-irtokki ta' Jannar ħajkunu aħjar milli diġà qegħdin. Jiena mhux ħanoqgħod ngħid għax telhom il-first u sebaħu dalam, dak huwa passat u ħanitkellem fuq il-preżent. Il-belt huma sorpriża fil-pożittiv, xi ħaġa tajba l-futbol Malti li nerġgħu naraw il-belt b'saħħithom li ovvjament mbagħad għandek ir-rivalità mal-Furjana u mal-Ħamrun. Issa il-Ħamrun nafu ir-riżultati tagħhom jitkellmu għadhom anka fl-Ewropa u hemmhekk ħad tidħol mistoqsija oħra mbagħad il-Ħamrun f'Jannar kif se jagħmlu? Irridu bil-forsi ġeddu xi players milli għandhom għax jien jidhirli u korreġuni 14-il slot jista' jkollok minn għalija barrani. Ħajngaġġjaw barrani ġodda. Sakemm ħajterġa' ssir it-tranzizzjoni ora ma nafx se jiġri. Dwar il-Furjana stessa fil-kampjonat u għal-iktar tim naħseb konsistenti li hemm. 32 punt li għandhom ma ġewx minn xejn żgur. U kif tkellimna, il-coach tagħhom huwa coach ta' esperjenza, minkejja li bidlu l-barranin imma il-Maltin għadhom hemmhekk u players bħal Jake u Dunstan jafu l-logħba sew. Ġifieri jiena qed nagħmel dil-enfasi fuq il-Maltin anke meta semmejt is-Sliema għax ħaġi plejer barrani minn barra, ovvjament irrid jidra l-kultura, l-kampjonat Malti, u hemm affarijiet oħrajn. Ġifieri bil-forsi tkun hemm l-għajnuna tal-plejers Maltin. U nemmen fl-istat li qegħdin meta għandek it-timijiet mimlija ħafna plejers barranin li jkollok il-plejers tan-nazzjonali llum saret il-kelma ġawra. Sa ċertu punt. L-FM Sliema ma rridux ninsew li għamlu diversi akkwisti importanti fis-sajf fosthom qed nirreferi għal Rocco Pirsha u players players ball. Pirsha, il-midfielder ta' Sliema, l-ex Ħamrun. Ma rridux ninsew li Montebello. Eżatt, għal-kemm ma tantx kont se nsemmiħ ma tantx ġie utilizzat Luke Montebello. Imma Berman fuq il-banku. Eżatt, jiġifieri u ma rridux ninsew ukoll li Florjana għandhom plejer ieħor Malti ta' livell għoli ħafna illi dis-sena bil-kemm rajnieh għax sfortunatament l-injuries insomma baqgħu jippersistu qed nirreferi għal Carlo Zamitlo Nardelli li huwa plejer laterali eccellenti. Nsejtu. Fil-fema tiegħi. Biss Renato, dej saqsijilek mela, jgħan saqsik domanda, u għandi domanda minn għand Brady. Mela, xjod oskom Sliema biex tkunu tim illi tistaw tħabtuha għax jiena bir-rispett kollu nemmen illi għalissa it-telli qiegħda bejn Florjana, Valletta u Ħamrun. Sliema qegħdin hemm, imma naħseb jonqoshom xi ħaġa oħra. X'taħseb fil-fema tiegħek? Jekk tikkompara l-istaġun li għadda l-istaġun li għadda, id-difiża kienet soda ħafna. Eżatt. L-istaġun hija iktar fjakka, imma l-istaġun li ieħor l-attakk kien naqra fjakka. Issa qegħdin nispirjaw jew mod jew ieħor. Issa f'nofs il-ground naħseb sfortunatament weġġanna wkoll Steve Pisani, għadni kemm sirt nafsi kiser idejh, jiġifieri għandu sa naħseb sal-closing ground issa ma jilabx, ma jibda closing ground jibda fl-ewwel fażi, dak tħossu għax plejer internazzjonali.
Efimma, ma ċertu players jisom ma tawx il-100%, issa naffiċert ħarġet fil-medja ġifiri, open, illi ħajkun kambiament, u palma ħajamlu kambiamenti jissima, ħajamlu kambiamenti l-Furjana, il-Belt, just mind up Jefferson spiċċa, il-ħamrun, u koll ġabbu xi Kolombian, u koll ġdid. Bredi qed jistaqsi x'għandkom fraskom? X'inhu l-pjan? Aħna x'għandna frasna? Għana ċanna frasna ġviri bħala lik ġviri. Le, għana Slim Wonders. ċanna frasna bħala kampjona ġviri ġener. Le, xinu l-pjanijiet tal-taslima Din il-pollik. Din il-polliku. Dak l-skop. Efimni, il-lum, il-Furjana, ġviri għandi amministrazzjoni kbira, ġoħabbu il-Furjana, intajni, mux il-żomma s-sima, ġobbat il-Furjana, ġim, għafilti, ġviri, il-Furjana 50% għandhom il-lig ġewa, il-dazmin ma dak testa tgħid isma' le żgur il-Furjana jgħaddu, għadin 6 punti fuq kulħadd, hekk jiġi t-tieni round. U ma jiġux l-ewwel, mhux il-lig, jiġi kompetu ma timmi l-oħra. Jiġifieri mbagħad dik id-90 minuta jew 180 minuta kemm hu kien hemm bżonn illi jirbaħ il-lig, jiġifieri anke hekk il-bieraħ issemma waqt il-programm li semmejt inti li il-Furjana għandhom seq waħda ġewwa għandhom seq waħda ġewwa, imma l-oħra qegħda barra l-bot. Fil-moment naħseb Renato li mhux qed jgħin l-isliema forsi ċertu kliem li ntqal fil-pubbliku u nifhem ta' jkun hemm id-diżappunt minnu fil-kumitat għax fimni kieku jien qed fil-kumitat u nagħl-plejers mhux jagħtu 100%, ovvja ħan irrabja. Forsi l-battibek għandhom ximorru jaraw s-slima jowlet għas-supporters, ma naħseb il-klima mux tejn, ma b'daqsek ma jfessirx li mu mux tejn talik s-slima. Għax jifimni għandhom coach tajjeb ħafna, ġifiri. Il-birħam kienu supporters. Il-birħam kienu supporters. Imma fl-axar ġranet taf li s-situazzjoni kien daqsek stabli. Ma ifimni, il-supporters għandhom id-dritt li jagħmlu ridu jiena. Personalment. Naraw barra minn Malta di. Imma il-supporters tab mux ma jilabu, jabu players. Jena l-ambjent minn barra. Jena ċammata il-coach jġitilhom il-komitat. Naqbel miegħek taġi fuq li qed tgħid. Għanejdlek, naraw l biex li kuna maċra minn nies fuq kunnaħa. Tim jirbaħ. Tim jirbaħ. U minnu, mux nisammi ismijiet ta' forsi stasi għalli. Ma issa portis mu bxej. Ifit 12 persuna, s-sessi tħu fil-ground terapi. Umbat aħna bir-rispett kollu l-għu ħakinu kolta, għanik il-verita. U għanka Antonello, u għankinti, u għanka Ġalluka. Aħna kolla jisna kowt, jisna kolta. Għax ma labx il-dak, għax ma labx il-liħor, għax ma labx Leħan ermijek waħda mill-affet li niddeja il-ground li nisma' ħafna coaches. Efimni, jena tibta persona nħobb noqgħod kwiet nara l-logħba u daqshekk, ġifieri kemm meta nara t-tim lokali, anke nagħti tim internazzjonali, imma la tkun fil-ground u mbagħad jisek bla ma trid wieħed jgħid kelma, l-ieħor jgħid kelma oħra u taf inti kelma ġib l-oħra. Joseph Magri qed jgħidilna Slima stennejt ħafna ħjar u qed jgħidilna wkoll li għalih l-aktar tim ta' suċċess huwa Valletta illi għadhom kemm tilajn u ġew mat-top 6 nasib u dan l-argument diġà tkellem fuq Renato fuq il-aspettativi. Dik għamilna Slima wkoll ġifieri. Slima tajna mat-top 6 u rbaħna trofi. Mhux il-belt biss. Il-belt nafu x'inhuma, is-Slima nafu x'inhuma. Jekk jaqgħu l-Furjana tħatam il-qrun naf. Jekk jaqgħu l-Furjana, ovvjament, ħadd jiġu f'posthom mit-challenge dik jikelaw, jekk ħajqgħu timijiet il-kbar bħal-ħibs, ħadd ħassa, għax titkellem Marta, tistgħu taqgħu wkoll. Skulati f-sajqa. Għalek ġviri, imma ma tħux biex il-tim bħallek ta' Slima Florjana. Ja, għaxxej. Għax li għaw u dana. La, għaxxej. Ġviri, femni. Jina kalbira ħan ermijek, ħares lejn il-klassifika ta' Challenge League u rajt il-Marsa l-axħar xej maħad pjaċir, xil-Marsa huwa tim storiku għaw Malta. ħafna timijiet ta' li kienu. Surri, għedin fl-axħar tlieta,
Il-Birgu wa snin twal fil-Premier ukoll qegħdin hemm mispel, ġifieri. St. Ir-raqqa George's. tafu fejn qegħdin, ġifieri. St. George's, Ma għandhom Pionieri. xejn bidwi. Pero ma rridux inkoll naħu l-mertu ta' timijiet oħra li bħalissa fid-divizjoni il-baxxi qegħdin ukoll jissorprendu fuq hekk. Ovvjament ikun programmi apposta li nitkellmu fuqhom iżjed tard. Mela aħna raw naqa' kumment oħra minn Brady Buġejja u nkomplu għall-grafika li jmiss. Brady Buġejja qed jgħidilna li jemmen li Jay Grek għandu ċans jirbaħ il-futboler tas-sena Gianluca. Iħsib tiegħek fuq dal-kumment ta' Brady Buġejja ħalli ma tinkomplu għall-item li jmiss. Jay Grek parti importantissima u mit-tim tagħna. Ovvjament tim magħmul minn 11 plejer u mingħajr l-10 l-oħra Jay Grek huwa xejn. Però huwa fatt li jidher li jagħti qalbu fil-ground u why not? I mean għalfej li jekk jibqa' sejjer kif inhu sejjer nemmen li għandu ċans tajjeb iwa. U naqbel ma' Brady, tafu li qed jgħid. Jiena għalija u Jiena fimni, jekk tara biss l-xamel mat-tim nazzjonali Malti. Ħadd li l-kelma x'għalihekk kont se Diġà biżejjed hux. Nistanżom kontra Furjana. Nistanżom naqra kontra Furjana. Ma nix li Jay Grek biss ħaj kompeti. Hemm Henry Bonello wkoll. Hemm diversi. Jiena Jay Grek joġobni ħafna. Efimni, għatfadal nofs. U le, mux jista jiġu players promettenti oħra li jiena jallekla. Għadli Jay Grek, Henry Bonello kom Malti. U li ta' veru sejmax, palma ta' Jay Grek sejmu l-Malta, sa' Henry. Mux il-Malta, bis anka li t-tijaw fl-Europa. Ekku. Ija, għaxek, il-ġoħda u għan-bdewek. Jina, ma ġej kontra Jay Grek, jista jħoda Henry Bonello, nasib mit-timpas li ma l-sanuqot kwik jgħabilli. Mela, għalli naraw naqra xjon qosom l-sfidanti fl-ħar żewġ logħbiet ta' Championship Pool għax hemm naqantriċ interessanti. Issa meta ngħid sfidanti qed nagħmilha ċara minn issa qabel ma norikom il-grafika illi sew għall-ewwel u sew għat-tieni post minħabba raġunijiet ta' klassifika. Mela, Floriana 32 punt jonqoshom kontra Hamrun Spartans u Valletta. Hamrun Spartans b'28 jonqoshom ma' Floriana u Slima Wanderers. Valletta b'25 Birkirkara u Floriana. Slima Wanderers 25 punt jonqoshom ma' Marsa Xilok u ma' Hamrun Spartans. U għawnek sinjuri naħseb illi għanna kif se nsejħulu hekk. Għad hemm kollox personalment naħseb miftuħ. Kif Renato l-ewwel hu. Sewa l-ewwel u sewa t-tieni post. Jirbu it-tnejn Slima, kulħadd hu. Biss ħanibda ħasasi domanda l-Gianluca Gianluca, imiskom tilabu mal-Hamrun li jisom dal-aħħar ma tistawx teħdulhom waħda. Jekk jirbħulkom se jiġu punt taħtkom, għal-aħħar laba mista tkun faċli xejn, għaliex hemm ir-rivali kbar tagħkom Valletta jistennewkom. Ekku, hemm ġiex lobiet ibsinux. Valletta għalkemm jien supporter Furjanis, sinċerament tinżalhom il-kappell. Jitqaqdu tim tajjeb, taw challenge lil kulħadd, inkluż lienna. Però nemmen li dan ma jfisser xejn, aħna tejjibna ħafna kif tista' tara bil-istatistika ġifieri titkellem weħeda. Nemmen li għamilna titjib sinifikanti. Dan ma tkunx taf eżattament x'ħajġri on the day kif tkellimna l-ewwel fuq Floriana kontra Slima di dejjem hija logħba mis-silta bħalma huma Floriana Hamrun u Floriana Valletta. Nemmen li dawn it-tip ta' logħob huma letteralment deċiżi f'dakinhar. Min iqum tajjeb, min iqum l-aħjar, min iqum l-aktar għall-okkażjoni huwa l-bniedem huma t-tim li ħajaħtafa. Nemmen li jisom finali, Gianluca. Skużi? Jisom finali minkejja li mhux hekk anke meta ma tkunx hekk isa. L-atmosfera aħna bħala supporters ħadħossu finali għalina, fimt? Personalment laqas norqod sew jien qabilha, ġifieri.
Mela, Mark, ma Antonio, forse daw il-ħames lobiet, huma kollha finalità ħam l-aħħar l-aħjar sitta qegħdin jilagħbu kontra xulxin. Ekku. Ħalli wieħed mit-timijiet isuqata isfel, imma il-ħames timijiet l-oħra kollha daw logħba lil xulxin, jiġifieri u nippretendi jiena nipretendi li jessi ma jgħatu l-logħba lil-Furjana, jgħatu l-logħba lil-Belt, jgħatu l-logħba lil-kulħadd. Ma realistikament, kif taħseb tistgħu ġibu punti minn daż-żewġ logħbiet, Renato? Jek tinżel biex titlef. Le, ma mhux ovvja. Ifimni, jek s-salsi tal-Furjana jgħidu l ħan nibqu aħna. Jiena nar is-sib, kont konfidenti li ħan nibqu aħna. Ġara, ma rbaħniex. Konna nofsu, per eżempju, mir-riżultat tal-ħamru kontra Birgara, għad ma kien jobsor, kien hemm lobby oħra li ħamru ġew draw, per eżempju, ma ħattax. Jiri, inti, kif qed ngħidu dawn huma finali. Tiġi klob ħażina, jew ikollhom il-coaches ikollhom tattika, ibidlu tattika u tiġi tajba, aħna tkeċċilna plejer mal-Furjana, jiġri labna Barça kontra ħlas, jiġri dik kienet fattur importanti wkoll, ma b'sarniex dik, aħna għandna waħdax b'ħadax tal-aħħar, jiġri dan huwa fattur ieħor illi waqt il-logħba jista' jiġri ħafna affarijiet, jista' jkollok injury tal-aħħar għattu minnu, jiġri jista' jitkeċċilek il-gowler bħalma jiġri jkollok iddaħħal gowler ieħor li forsi ma jkunx iktar prominenti, jista' jkollok players ikunu sospiċi bil-karti ta' forsi. Huma fatturi li l-aħħar il-top 6 il-bottom 6. Il-top 6 iżjed huma kollha finali. Kieku mhux qegħdin hemmhekk, kieku tinsel għall-lob u hekk ma inti tagħti logħba kulħadd. Ma tistaqgħodx ħajt u laqgħu. Jiena għalija diżappunt. Għalik huwa imwet bil-ġara. Li jiena naħseb timijiet oħra bħalna xar naħħu il-coach, gżira naħħu il-coach. Kellimna wasal iż-żmien li jew ibidlu coach jew kellha jbidlu l-kwarti mit-tim jridu, jew jaraw x'jagħmlu internament għax ifhimni. Ma serbax logħba dal-aħħar 4 logħbiet. Iżjed. Ma tiġ qed tikkompeti għalik u meta it-tim tiegħek tridu jikkompeti għalik naħseb. Apparti sperkariżi naħseb iktar maħruq minn niżgur naħseb. Mela, nixtieq nsellem lil Norman Buħaġar, supporter ta' Liverpool, il-qed jarana saħansitra minn Montevideo fl-Uruguay. Norman, insellimlek, nawguralek il-festi tajba, nispera tgrawd il-btala li għandek ġewwa l-Uruguay u kollet napprezzaw li dan il-programm qed jiġi segwit anki minn barra minn Xtutna, l-Uruguay, naf li wkoll ġili segwuna mill-Ingilterra u mill-Awstralja wkoll falli huwa xi ħaġa li aħbarijiet illi nieħdu pjaċir bihom, ovvjament. Apparti t-tislijiet il-Norman, you'll never walk alone speċjali tal-li qed issegwina mill-Uruguay. Mela, fadlinna isu 3 minuti qabel ma mmorru għal-reklami u xtaqt li wkoll inkomplu nitkellmu fuq Hamrun Birkirkara imma wkoll xtaqt li nitkellmu ftit fuq Valletta Marsa Xlok għal daqstant għandna madwar 10 minuti forsi minuta kull wieħed fuq iż-żewġ logħbiet. Mark, Valletta Marsa Xlok, jiena fil-fema tiegħi il-protagonista kien il-gowler tal-Belt li ġab dak il-penalti fuq Marsa Xlok u minnaħa tal-ħamru naħseb li issa U rrit li għal-kem jien ma naqbilx ma' teknoloġija, imma hemm istanzi li teknoloġija tajba x'kieku l-Belt ġodru ma Marsa Xlok dak il-gow, ma kienx konfer magħhom żgur. Jiena nitkellem bla kantunieri. Għax kien offside u. Ġifieri kienet logħba forsi tgħidli ta' bilanċ mill-highlights li rajt, ma mbagħad il-gowler tal-Belt ħaqqu l-mertu kollu kif qed tgħid tajjeb ħafna għandi. U għalihom ibboostjahom żgur lill-Belt, jgħid ir-rebħa. 100% L-aħħar ġiex logħbiet. Għax kienet l-injection li kellhom bżonn wara dawk il-logħbiet. Fil-fatt jiena u Renato li konna qegħdin nassistu għall-logħba minn ġewwa
il-press box bdejna ngħidu Taylor għal-dama dawwar il-loba. Forsi kumment finali rigward Hamrun Bikirkara, Mark? Ħamrun bil-Kirkara mill-highlights li bdejt insegwi. ħanejlek bil-Kirkara għalaw 6, ħanejlek ħarġu, mux ħanejlek b'rasom mollija, żgur ma kienx rasom mollija, ma ħarġu bil-ftit għax l-azzjonijiet li kellhom il-Ħamrun kienu tal-bliħ. U ma stennejx il-Ħamrun wara logħba Ewropea se jħorġu kif ħarġu. Onestament, sfortunatament tal-Kirkara ma tieħux pjaċir li tara tim kbar hekk kif edna li mhux għaddejjem minn mument daqstant feliċi. Ma tantx rajt xi oppożizzjoni tgħid seta' ħaqarhom veru daħlu fil-halftime web wieħed, imma mbagħad it-tieni ħaf kilhom. Tajjeb wisq, mela, wasalna. U nixtieq nagħti l-miliet it-tajjeb u sena tajba lilkom ilkoll u l-familji tagħkom, l-segwaċi kollha u nħarsu l-qudiem għas-sena li ġejja. Eżatt, Mark, jiena kont sara tistix tibqa' għat-tieni parti, biss qabel xejn, Renato u Gianluca, qabel ma nitilqu din il-parti tal-futbol Malti, xtaqt minn għandkom li mill-iktar memorja li se tieħdu magħkom mill-2025. Renato u Gianluca. Insomma, xejn speċjali, fimni, li il-kampjonat għanit għedin fuq l-iskop tas-sim huwa li nġibu tazza, jekk ma nġibu tazza, laqas nitlu fl-Ewropa li n-dizappunt s-sena l-ħara, speċtajna l-ewwel fit-tieni round, fil-closing round ta' tieni waħda u ma bqajna b'xejn. Fimni, tlajna fil-Jubilee Cup u kol-final, ġifieri kienet achievement ukoll tajjeb. Issa fimni, ma bxejx tagħmel li min-naħa tiegħi. Hawnhekk nawguralkom il-festi tajba lilkom u l-supporters kollha u dak li qegħdin isegwuna il-programm tiegħek. Nawgura lil Gianluca li sirt nafu llum ukoll li għamilna sa nintaqgħu il-ground u nagħmlu ukoll. Ngħidu isselli li għalmana mikallef l-ħabu tiegħi tal-Furjana, jellek għadna sanna tajba, kemm personali u kemm fil-futbol lokali. Eżattament, u fil-kastija Renato niltaqgħu s-sena d-dieħla. Gianluca, x'se tieħu mill-2025? Personalment, mill-fatt li spiċċajna s-sena fil-quċċata, naħseb il-ħaqna kull target li kellna. Nħares il-qudiem għal sena oħra li sfidi, nuħud l-opportunità wkoll biex nirringrazzjakom tal-istedina, ħadd pjaċir ħafna niddiskuti magħkom, għandi pjaċir. Nawguralkom. Kollu għadmir li speċi bħala Kamra Sportiva nippruvaw nagħtu ċans kemm nistgħu lil diversi. Grazzi. Kulħadd jagħti ċans tiegħu mill-ola klabb tal-Premier sal-inqas klabb tal-MCR2. Nawgura lil kulħadd mill-jetieni. U s-sena tajba mimlija suċċessi, ovvjament mhux fil-futbol. Mela, Mark, il-memorja tiegħek fejn jidħol futbol Malti għal 25. Trofi, u mhux mistennija tal-ħiebs. Tajjeb ħafna, jiena min-naħa tiegħi. U dar bottom 6 ma tantx kienu memorji sbieħ, ma insomma. Eżatt, jiena min-naħa tiegħi forsi iktar ħadd mur fuq livell professjonali. Il-fatt li anki sew bħala Antonello fil-karriera tiegħi bħala ġurnalista sportiv kif ukoll bħala kamra sportiva, il-fatt li rnexxielna inkopru b'suċċess il-logħbiet home tal-UEFA Conference League. Naħseb l-iktar memorja senhom hija wkoll dik l-ewwel logħba mal-Lożen meta smajna l-innu tal-UEFA Conference League u nispeċi isma' l-futbol Malti wasal fl-Ewropa ovvjament. Jalla din tibda tkun regolari u jalla ma jkunx tim wieħed biss imma jkunu kemm jistgħu timijiet illi jidħlu fil-fażi tal-kampjonat tal-Conference League. U b'dan il-ħsieb semmorru għal qasira ta' reklami, Mark jekk irid jibqa' jista' jibqa', Roberto De Bricat u Joseph Magri waslu biex jitlu wkoll biss qabel xejn nieħdu tazzilma u immorru ħana għal-messaġġ ta' min ukoll qiegħed jirriklama magħna Voldiri ibqgħu magħna dal-waqt inkunu magħkom.
L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com. L-għażla tal-Maltin fejn tista' tilgħab u tirbaħ. Ingħaqad, iddepożita biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Mela, l-ura live għattini parti tal-program botta u risposta qabel xejn niskuża ruħi wkoll tal-iżball epiku li għamilt waqt il-reklami, imma naħseb lejja tal-ewwel parti tal-istaġun qed tagħmel tagħha qegħdin live, jiġifieri niskuża ruħi ma tir-reklami ovvjament riċnihom kollha kif suppost mill-ġdid. Ħan nitkellmu fuq il-futbol Taljan, Mark għażel li jibqa' magħna, għandna magħna wkoll il-Joseph Magri u Roberto De Brincat li nixtieq insemmilhom tal-li oġobhom jibqgħu magħna, ovvjament se nkomplu nitkellmu wkoll ma' min jixtieq jintervjeni fuq il-diskussjoni li ser ikollna voldiri tistgħu tikkummentaw fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom. Bħalissa wkoll għandna xi ftit aħbarijiet, 88 minuta, Napoli 2 Bologna xejn finali ta' Supercoppa Italjana, għandna wkoll Fulham Nottingham Forest fin tal-mistrieħ xejn b'xejn u mid-darts bħalissa d-dejja t-tini logħba bejn Eighton Espinil u Leonard Gates. Espinil qiegħed faċilment minn fuq 2 b'xejn. Għad fadal kol żewġ lobiet li jinkludu l-logħba bejn Luke Humphries u l-plejer leġendarju minn Singapore Paul Lim u għandna l-aħħar logħba li se tkun bejn Charlie Menby u Edim Sevada ta' l-Istati Uniti. Mela, qegħdin nistgħu ngħidu hekk li l-aħħar battuti tal-logħba Napoli-Bologna, Napoli li qegħdin 2 b'xejn minn fuq. Forsi reazzjoni għalija ħanħallu naqas suffara finali
tiġi msafra qabel ma forsi nirreaġixxu għal dan ir-riżultat għal daqstan semmorru għat-tieni item li għandna fuq l-aġenda u li jekk naqduh jekk naqduh f'argument wieħed kif għaltilna korrettament Janika milli ta' domandi ġewwa Pjazza Duomo u ħanejt għalfejn ukoll. Fuq naħa hemm l-Inter li reġgħu fallew b'mod klamorus il-konfront dirett li jmiss li huma l-Bologna, Super Cup, is-semifinali, u Milan li tilfu l-finali tas-Superkoppa, nervożiżmu kbir minn naħa tal-Allegri ma ħan ittakiljaw l-argumenti wieħed. U ħanibdew nitkellmu wkoll mill-aħħar telfa ta' Inter, Roberto. Konfront diretti ieħor, telfa oħra u 3 penalties li bil-rispett kollu lejn kulħadd naħseb illi anke fuq livell amatorjali kienu jingħataw ħafna ħjar, speċjalment il-penalties li tilfu Barella u Bonni. Nsellim lek Antonello, nsellim il-bibtana u dak kollha li segwuna. Naħseb li din hija s'issa waħda mill-ikbar problemi li għandhom l-Inter ta' Kivu dal-istaġun li mat-timiet iż-żgħar jiksbu l-punti però mbagħad konfronti diretti tifalluhom kollha u ovvjament dik f'dal-każ kienet determinanti biex jintilef l-ewwel unur tal-istaġun u naħseb li eventwalment jekk ovvjament it-trend tan-nerazzurri tibqa' għaddejja, naħseb li ħadd tkun ukoll fattur determinanti fit-tmiem l-istaġun. Ovvjament tim li jaspira li jirbaħ l-unuri ma jistax ifalli l-punti f'konfronti diretti. Tgħidli x'inhija l-problema? Jistgħu jkunu ħafna affarijiet, tista' tkun mentali li forsi qatt m'hemmx dak is-sens ta' superjorità bħalma kellhom xi darba, jista' jkun fattur tekniku jew tattiku, jista' jkun fortuna, ġifieri hemm ħafna fatturi li jikkontribwixxu, però naħseb li l-fatt li logħba wara logħba, konfront dirett wara konfront dirett u l-Inter ifalluhom kollha ma naħsibx li hija xi ħaġa ta' fortuna, naħseb hija aktar xi ħaġa ta' mentalità għax bħala tattika jekk ngħidu kollox li l-Inter baqgħu jilagħbu l-istess sistema li kienu jilagħbu taħt il-coach preċedenti Simone Inzaghi. Jiena naħseb li hija aktar xi ħaġa ta' mentalità li forsi Kivu għadu mhux qed jittrażmetti b'mod korrett u dan forsi tjaffettwa wkoll il-mod mentali kif il-plejers tiegħu japproċċjaw dawn it-tip ta' logħbiet. U wkoll Joseph naħseb hija raġuni għalfejn jiena nemmen illi l-Inter mhumiex ta' skudetto appuntu il-konfronti diretti qed jintilfu. U għalhekk nemmen li fl-aħħar mill-aħħar se jkunu Napoli u Milan ħajġildu għalik. Ngħidlek waħda, jiena naħseb bħalissa l-ewwel qed insellem isħabi Marco Roberto speċjalment il-Mark li ilek ma jilli ma narak naqamar mhux ħażin. U qabel xejn għax forsi nsejtu kont qed insegwikom qabel nsellem ir-Renato u s-Sura Lamango, jiena minn wara tal-2025 li reġgħu tilgħu il-belt u li ħadu l-ġobli kapp il-belt. Eżatt. Imma ngħidlek Antonello, bħalissa kif qiegħed il-lig li jekk minn issa jeżbal bejn l-Inter u l-Juventus kull m'hemmx 4 punti jew 3 naħseb. Maħna nagħlob iktar tinsiex. Eżatt, u iwa ma però li rridu ngħidu li taħt spalletti Juventus naħseb improvjaw naqra jisom qegħdin jieħdu ċertu shape. Itta mill-aħħar 7 logħbiet fil-kompetizzjonijiet. L-Asteris kapaċi jkun fatali għan-nerazzurrija? Kemm x'inhu ton? L-Asterisk kapaċi jkun fatali għan-nerazzurri kif Diġà għandhom ċopa, bl-Asterix. Eżatt, il-famus lik tal-Bologna. Ġifieri dak il-lik li rbaħtulhom intom, il-Milan. Eżatt. Ejja, il-baħ ħanejlek waħda Antonio, ħan nikkommenta fuq semmik li fuq l-iskudetto. Bħalissa kif qiegħed il-lig illi qegħdin eżatt wara xulxin it-timijiet li naħseb li ma naraw lik interessanti daqshekk żmien. Nemmen illi wieħed ma jistax
jgħid min issa li l-Inter ħajjirbħu l-lig jew il-Milan ħajtilfu l-lig jew vice versa. First of all, issa għandna transfer market ta' Jannar u illum Milan ikkonfermaw li ħadu l-Fulkruċ. Mela qabel xejn interrompik tispiċċa l-logħba bejn Napoli u Bologna, Napoli jirbħu 2-2 ħan nitkellmu fuq dal-waqt, Joseph. Ġifieri bħalissa l-ewwel net tista' diħel Jannar ġej ix-xahar ta' Jannar ħajibda transfer market u bażikament jekk ovvjament nistenna li kull tim ħajsaħħaħ. Ma tistax tgħid eżattament fejn sejjer il-lig, eżempju l-Milan kulħadd jaf li għandna d-dipartiment tal-attakk batut illum ġibna l-Fulkruċ. Nispera li jkun dak Fulkruċ li rajna mal-Borussia Dortmund mhux mal-West Ham għax anke man-Nazzjonal kien jiskorja ġifieri. U ovvjament issa wara d-diżastru li kellna mhux ħanejt diżastru wara bl-iżbalja banali ħanejtek li kellna kontra Napli li tlifna l-logħba, jiġifieri tinduna li replacement ta' Gabbia li bħalissa huwa difensur strumentali m'hemmx u bir-rispett kollu li ħdew intern naħseb illi għax mal-Ġenwa tim żgħir kellu staġun tajjeb il-Ġenwa mal-Milan qabżaw. Jiġifieri biex jilgħab kontra ċertu timijiet bħal mumma Napli, Inter u oħrajn hemm li għadu mhux ta' dik l-esperjenza. Nfakru illi hemm Gabbia wkoll kien mar sena barra biex ġabna esperjenza wara fejn hija, jiġifieri bażikament hemm bżonn ukoll wara Fulkruċ hemm bżonn attakk hemm bżonn difensur ċentrali. Eżattament. Mela, ħalli nagħmlu pawża żgħira mill-diskors fuq it-timijiet ta' Milan. Mark, Napoli jerġgħu jirbħu s-Superkoppa u nuri ieħor għal Antonio Conte bħala coach ta' Napoli t-tieni wieħed. Forsi xi ftit kummenti rigward ukoll dan l-aħħar fatt? Ara, Conte meta niġu għall-lobiet domestiċi ftit ħajfalli jomlok u ma li telun in-Napli għalija min kien ħajrbaħ bejn il-Milan u n-Napli għalija kien se jirbaħ di. Blebda disrispett lej l-Inter għax kienu telgħu fajna fis-sitwazzjoni li qegħdin veru fondi dej jista' jiġri kollox qed jitilfu konfronti diretti. Issa, in-Napli saħħu it-tim dis-sena fis-sajf li għadda wara li saru Champions is-sena l-oħra season li ieħor, ovvjament il-qawwa ta' Napli mhix ħadd ikkompara mal-Bologna. Jiġifieri illum imma anke fil-kampjonat veru kien hemm ċertu telf, biss però in-Napli xorta fl-opinjoni tiegħi u il-favoriti netti għarreb tal-kampjonat. Il-mantra ta' Champions għandhom qiegħda, jekk ikun hemm xi underdog li joħodulhom. Jien fis-sajf kont ngħid il-Milan bl-Ewropa u b'Allegri coach jafu jkunu pożizzjoni denja, imma kif qal Joseph il-Milan għandhom bżonn attakkant u kont qed naqra li ħadu b'serf lil Fulkrug għal 40 u jekk ixxu għal 14 million u m'għandhomx l-option jonqoshom difensur. Ġifieri l-iktar tim komplet li nara fil-kampjonat huwa Napli, però player bi player xorta nara l-Inter bħala l-11 tim aħjar. Imma l-Inter sa jew il-mentalità tal-coach, forsi jew jidħol Roberto, jew ma nafx jista' jkun hemm xi fatturi oħra fid-dressing room, forsi l-effett ta' kif u l-istaġun li ieħor. Ma nafx jista' jkun hemm biex qed jitilfu l-lob. Għax mażżar mbagħad juru ċertu supremazzija, ma tgħidx jirbħu bit-qanżieħ qegħdin. L-Inter. Ismani. Faċċati. Naqbel miegħek u ismani tittejt ukoll li eżempju n-Napli s'issa l-unika konfront dirett li tilef naħseb kien magħna fil-lig ġifieri naħseb tilfu biss mal-Milan. U barra minn hekk naqbel perfett. Ma' Roma rebħu ġifieri mal-Milan. U naqbel perfettament ma' Mark fattur mal-insersew li Mark ħafna tajjeb hawnhekk. Ma ċertu timiet jew supremazzija eżempju kulħadd jaf il-qabża l-qudiem li jagħmlu l-Como, il-Como tawwa 4 Għalhekk għal dik waħda mill-lobiet qed ngħid. U ta' min isemmu wkoll li issa Inter aġġornament qasir Nathan Espinel li kwalifika fid-darts għat-tieni round wara rebħa ta' 3-0 fuq Leonard Gates ukoll qed nara ċertu kummenti fuq minant John Paul Schembri fuq l-MHR League rigward l-arbitraġġ tal-MHR League, ovvjament nitlob li jkun hemm rispett fil-kummenti illi qegħdin tgħaddu
U kif ukoll ovvjament illum maħniex qed nitkellmu fuq Amateur League, ġifieri. Aġġornament żejn mill-Kampjonat Premier Ingliż, half-time score Fulham 1, Nottingham Forest xejn ġo Craven Cottage. Grazzi Mark tal-aġġornament, forsi nagħmel nota ta' servizz ukoll illum mhux ħan iddiskutu Amateur League u ovvjament lingwaġġ jekk jogħġobkom nippruvaw inżommu lingwaġġ rispettabbli lejn kulħadd, associations, timijiet, irnies, eccetera, eccetera. Dik kienet forsi twissija żejra għal ċertu messaġġi li batna u nisfortunatament kellna nħassru. Mela, konna qegħdin ngħidu biex nuqfu l-kapitlu Inter, hemmhekk issa l-Inter Roberto għandhom 4 logħbiet ibsin ġejjin, Atalanta barra minn darhom, u mbagħad f'San Siro jilagħbu mal-Bologna, Parma li wkoll dik il-logħba ser tintlab fil- 13 u 14 ta' Jannar. Le, f'nofs il-ġimgħa fit-Tardini u mbagħad Inter Napoli. Naħseb dik il-ġimgħa mill-Milan ukoll, naħseb ħalissa fuq l-Inter. Għalissa, Joseph, ħanallu dal-kapitlu, Valderi dawn huma 4 logħbiet li jekk vera jridu jġildu l-kampjonat, l-Inter iridu jirbħu. Jekk tippermettili ton xtaqt ngħaddi kumment fuq dak li qalu sħabi qabel. Jiena ifhimni, jiena m'iniex l-oraklu, ma niskanta nisma' kummenti li pereżempju Milan għandhom nuqqas fl-attakk. Issa ħadu l-dal Fulkurk. Tajjeb. Min ħajnqala? Inkuku. Leaw jew Pulisic? Inkuku. Leaw jew Pulisic. Qabel ma nibdew fuq il-Milan, Roberto, ħanagħlqu l-kapitlu Inter, għax imbagħad ħan nitkellmu fuq il-Milan, importa? Isma' ħanejlek fuq l-Inter daw l-4 logħbiet ħajkunu dwar daj jekk l-Inter u mhux ħajkunu mal-isfidanti jew le. Jekk mhux ħajħdu l-massimu tal-punti minn dawn l-4 konfronti, jiena lija ħajnqataw mill-ġdid għar-ref tal-kampjonat. Bit-telfiet li ġa sofrew fil-konfronti diretti, naħseb li ma jistgħux ivallu aktar punti, speċjalment kontra l-Napoli, konfront dirett. Jiġifieri naħseb li l-Inter daw l-4 logħbiet li ġejjin ħajkunu determinanti biex jgħidu isma' l-Inter ħajkunu hemm sal-aħħar jew inkella l-Inter ħajabdikaw mill-ġlied għar-ref tal-kampjonat. U naħseb hemmhekk imbagħad ikun hemm dubji serji fuq il-futur ta' Christian Kivu fit-tmexxija tan-nerazzurri. Li ma tantx naqbel miegħek għal-fatt li naħseb il-problema hija li mhux neċessarjament kien hemm il-merkato adegwat minkejja li kien hemm il-flus. Imma fuq transfer market issa ħanitkellmu f'Jannar, forsi s-supporters tal-Inter l-ewwel wieħed jiena nittamaw li l-sidien jiftħu l-kartiera bħal nies u nifqu mela nkomplu fuq il-Milan issa. Ħatitkellmu fuq il-kapitlu Nkunku u attakkanti, Roberto tista' tkompli minn hemm għax imbagħad qed nisqasilhom għanduha ma din hija l-Joseph. Jiena l-argument huwa wieħed, ma l-Milan qed jilagħbu bit-3-5-2. Is-sistema tipika ta' Allegri. Sewwa dan qabad il-Pulisic u Leaw li mhumiex strikers puri u beda jilagħbhom strikers. Issa bit-tajjeb u l-ħażin tagħhom dew irendu. Kollha kemm aħna nafu li Leaw itik logħba u tlieta ma jtihomlokx, jiġifieri ma naħsibx li kienet xi ħaġa differenti. Jiena però nistaqsi min ħajnqala biex jilabda Fulkurk barra minn hekk kieku da xi plejer valuable ma naħsibx li l-West Ham ħajaqbdu jaċċettaw mill-ewwel da għadna fit-22 ta' Diċembru biex jibgħatuh b'self fl-ewwel ta' Jannar. Ma Tieni ċans, Joseph. Right, dal ħafna jiena b'kull rispett. Number 1 dal-plejer għandu ċertu età. 1. Alright. 2. Jekk inti l-coach tiegħek qed jilgħab sistema, sekk Allegri għandu f'moħħu li jibdel is-sistema ma nafx min qiegħed f'moħħ Allegri. Però kif lab s'issa nista' ngħid, anke da Nkunku sentejn ilu kien kulħadd jgħid kemm hu tajjeb plejer tal-ġennu da oret kellu l-injury li forsi affettwatu, imma il-problema jekk da ma tteħx ċans jilgħab. Mhux ħajrendilek dal-plejer da jsewa l-flus. Jiġifieri x'ħajamel da ħejbatuh lura ma' Chelsea? Għax da b'self jgħid
Ġifieri jiena dal-ħafna issa semmew ħajħidu l-Kostic ukoll, mhux tal-Juventus tal-Partizan Belgrade. Attakkant ukoll. Plus Ma smajtix jien. Il-Milan? Il-Milan. Ma smajtix di nkunu onest. Plus li qed jgħidu li diġà għandhom ftehim ma' Vlahovic għal Ġunju. Allura bil-ftit knowledge tiegħi li għand tal-futbol għalfejn ma jaqblux daw la jġibu l-Fulkurk. Forsi Kostic ċorra ta' xadu żgħir, investiment tal-futur. Ma flok ġabu l-Fulkurk għalfejn ma fetwux negozjati mal-Juventus u jieħdu l-Vlahovic minn issa jekk dafti hemm magħhom għal Ġunju. Kemm jistgħu jtulhom il-Juventus 5-10 miljuni l-iktar? Preferi nieħu l-Vlahovic għandu 25 sena, right, jaf il-futbol Taljan u mhux ħajkollu problemi biex jaddatta ruħu u jkun miegħek minn Jannar milli toqgħod tistenna sa Ġunju għandek ftehim miegħu verbali. Dan huwa kollu. Forsi minħabba l-inġeri, Roberto. Minħabba l-inġeri mhux kemm ħajdu mhux jidħol. Semmi April, jidħol. Le, x'April. Vlahovic? Għall-aħħar ta' frar jidħol. Xarej, Ejwa għandek xarej, Bert, ma tistax tidħol issa tagħmel qed tal-kampjonat tagħmel xarej bla attakkant, Bert. Ġus, wieġibni di. Min ħajinqala? Pulisic jew Leaw biex jilgħab fuq. Mela, Pulisic u Leaw jilagħbu wingers, tajjeb? Wingers, jekk qed tilagħbu bit-3-5-2. Jilagħbu Leaw. Pulisic, jilagħbu Leaw, Pulisic u jilagħbu Jimenez jew Nkunku. Issa Nkunku għas-Saudi Arabia. Dak kon ħansaqsik jien ġew. Flok Nkunku jidħol Fulkruċ. Għax issa tittejt ħaġa oħra. Tittejt ħaġa oħra, hemm Jimenez imweġġa wkoll. Tini ċans, minn tix twiġibni b'kull rispett Nkunku mhuwiex titolari. Tox li ħajnqala Nkunku mhuwiex plejer titolari fil-Milan. Qed ngħidlek Leaw. Titolari ma kien Bert għax weġġa Jimenez. Imma x'kien mhux għax weġġa Jimenez kien titolari. Orrajt għax kien imweġġa Leaw. Kien jilgħab titolari Nkunku. Jekk ħajlabu Leaw u Pulisic, mi ħajnqala biex jilgħab Fulkurk. Imma inti min tista' tilgħab issa bes waħda Joseph, Roberto, inti min tista' tilgħab kampjonat sħiħ b'Leaw u Pulisic, da ovvjament se jkun hemm xi tibdil fil-formazzjoni inizjali. Alright, Kanti sofa se jkun hemm, inġeris se jkun hemm. Vera li l-Milan League biss issafat lilhom imma nimmaġina li Allegri xort ħajprova jimmanġġa t-tim biex ikun hemm turnover adegwat. Mela, Mattias, illum mhux se nitkellmu fuq Rabat Ajax, se nitkellmu fuq is-Serje A, ta'? Imma jista' jkun li forsi 3-5-2 mhix il-formazzjoni ideali għal plejers li għandu Allegri. U aħna ċerti li ħajbqa' jilgħab bit-3-5-2. Ja forsi għandu l-pjan li jibda tattika wkoll. Ma nafux se. Ma naħsibx, ħanajdlek għalfejn ma naħsibx. Right, għax x'inhu huwa l-stronghold tal-Milan? Il-midfield. Right, biex ma jilgħabx bit-3-5-2, irid jitlef midfielder li ma jaqbillux. L-unika forsi soluzzjoni li jilgħab bil-43 biex iżomm il-Modric holding midfielder. Right, però naħseb m'għandux daqshekk kif tajt fiduċja li jilgħab difiża ta' 4. Right, jiena l-punt kollu tiegħi huwa da. Da Fulkurk, issa mhux biex naqbad ma dal-plejer ta' far from. Imma da kien xi darba plejer tajjeb, da llum għandu xi 32. U ħana nistaqsi l-mistoqsija, kieku plejer tajjeb, il-West Ham ħajaqbdu jitilquh hekk easy, ma naħsibx. Jidal ħafna ġeb għax ħajjieħdu l-Fulkurk, da ma ħadux xi plejer li jiskurja 25 gol kull kampjonat ta'. Bert, ejwa le, però Bert, kif qal tajb ħafna l-Milan għandhom il-lig biss, loba fil-ġimgħa l-Milan, ġifieri daw kif issa ukoll istak li kif rajt ħajtlaq Nkunku, ġifieri da loba fil-ġimgħa naħseb tiflaħa kif qed tiflaħa Modric, meta ħadu l-Modric ħafna minnhom qalu għax ħadu hekk mentri bħalissa huwa l-istar player tat-tim u għandu 38. Granted. Alright, però tim bħal Milan jien nippretendi aħjar. X'il-flima sens? Tim bħal Milan mhux joħodlok plejer ta' 32 għax mhux qed jilgħab fl-Ewropa biex imbagħad jiġi l-istaġun li ġej u dal-plejer laqas taraħ nemes fil-ground tkun infaqt il-flus għal xejn. Oħra, Jimenez. Kemm għamiltu ħaġeb sena ilu meta ħadtu l-Jimenez f'Jannar? Għax striker prolifiku, għax tajjeb, u għax hekk, x'għamel Jimenez?
Le, ma mhix dak li kien mistenni minnu, ma bħalissa qiegħed immagħmel ħafna dis-sena, orra forsi vera ma skurax imagħmel ħafna dirty work ukollu. Ġifieri Alright, granti, imma jiena li rrid ngħid huwa. Alright, il-Milan, jien naħseb li l-Milan xorta ma hemmx dik il-mentalità biex ikunu sfidanti serji għall-kampjonat. U l-logħba man-Napli u ried. Alright, illum natu proset is-supporters tan-Napli. Fostom għal sammut li tisegwina. Għal-rebħa li kisbu llum. Konte, qed naraħ. Qed jagħmel l-istess kif kien għamel maċ-Chelsea. Maċ-Chelsea kien beda tajjeb. Rajt l-ewwel staġun tiegħu għadda minn fażi negattiva. Wara dik il-fażi qaleb 3-4-3 u baqa' sejjer sakemm rebaħ il-kampjonat. U man-Napli l-istess ħaġa jagħmel. Għadda minn fażi negattiva naħseb kien qrib li jitlaq meta qabad mar 5 tim Turin ta' parsi on leaf, ġie lura bidel il-formation għal 3-4-3, daħħal il-dal Neres li qabel laqas kien jikkalkulah u llum wara x'ġiex go skurja dal-plejer. Alright, jiġifieri is-sena l-oħra bidel il-McTominay fil-li kien skart tal-United ġie man-Napli u spiċċa l-MVP tal-kampjonat Taljan. U issa qabad il-dal Neres u ġabu Stilla. ħana punt ieħor li rigwarda sebqgħu naqra fuq Milan. Xina qed nagħti xi ħaġa Joseph u nixtieq nisma' minn Marku wkoll minħabba li hemm naqra blast from the past fuq għadi. Allegri, jiena qed ninnota, Joseph, illi fil-logħbiet il-kbar qed ikun hemm wisq element ta' nervożiżmu min-naħa tal-coach tagħkom. Nhar il-ħamis se ħiġġieled Morjali u nixtieq li forsi telaboralna naqra fuq għadi, imma anki fil-logħbiet il-kbar u mbagħad hawnhekk nisma' ta' Marku wkoll fil-ftit ħin li fadlilna. Qed naraħ wisq nervuż jiġġieled ma' dak jiġġieled ma' ieħor raġunijiet? Ismani, il-kartu ta' Allegri ma sarx hekk għax sempliċement għax ġimgħa l-Milan ġifieri rajna anke. Le, nitkellmu ġenerali jiena. Ejwa, però ismani, l-logħbiet il-kbar nemmen illi ħafna minnhom ġifieri rebaħhom, rebaħ in-Napoli, rebaħ ir-Roma, ġifieri. Rebaħ, ġifieri però naħseb dak huwa l-karattru tiegħu bażikament anke f'Malta naraw ġifieri ddum tajt u mbagħad wieħed fil-bankina jgħidlu ħalqek u forsi taqgħod kif għaqdet kontra l-Lazio meta kien hemm dak il-kwestjoni tal-VAR, ġifieri ismani. Jiena ovvjament ma nkunx fuq il-bankina ma nafx ikun qed jiġri, però dawn anke aħna mit-television naħseb jien ikolli ċentru adrenalin, naħseb wara qod nitmennin fruħ u hekk ġifieri u hekk. Ġifieri mhux ħanoqogħdu nikkummenta fuqha, però fuq ħaġa oħra, eżempju Roberto semma u tajjeb il-McTominay kien l-imbarazz tal-United ġie man-Napli u sar l-Istilla. Iridu nsemmu wkoll illi anke bħal eżempju bħalma Christian Pulisic kien imbarazz ta' Chelsea ġie mal-Milan u qed jagħmel naħseb ħid tajjeb. Jiġifieri rridu ngħidu kollox u jiena nemmen illi fulkruġ fil-mument għall-Italja jaf ikun tajjeb ukoll, ġifieri għax rridu ngħidu kollox sfortunatament il-futbol Taljan huwa li hu speċjalment il-Milan għandhom logħba biss fil-ġimgħa. Jiġifieri jiena ejja ġifieri naraw x'ħajjiġri minn fulkruġ u hekk, ejja naraw kif ħajużaħ Allegri u hekk. Ġifieri ma tistax naqtaw l-rasu minn nistgħu ngħidu li huwa ħażin minn issa, ġifieri imma naraw x'ħajjiġri u issa dan ħaduh illum ovvjament qabel Jannar ma jistax jilgħab. Nhar il-ħadd ma jistax jilgħab żgur, ġifieri. Sewwa Mark. Ara, dwar Allegri apparti l-memorji sbieħ li jġib issa veru forsi kien wasal żmien li mal-Juventus fl-ista jkun li forsi kien hemm bżonn ta' tibdila. Ma rridu niftakru li minkejja l-perjodu ikra xort ġabu nur il-Koppa Italja, diġà fil-Champions League le fit-tieni parti jew tieni era tiegħu. Biss però jiena naħseb li Allegri u persuna tant hija determinata u forsi sa ċertu punt anke ddixxiplinata u ħanilek għalfejn qed ngħid hekk. Għax di forsi bħalissa qegħdin naraw Allegri ikollu xi jgħid li terġa' moħħ il-logħba issa ta' Super Cup
Il-finali. Il-finali li na kont prezenti, bdejt ngħidha x'inhu jagħmel, imma mmorru anke lura fi żmien. Meta kien jinżal il-ġakketta jgħadda hemm kontra il-Karpi konna labna nsejt kontra minn kienet. Mal-Karpi. Mal-Karpi minn għalija. Forsi ju tant bni jiena l-Allegri personali ma nafux, ma forsi tant ifittex id-dettal fil-logħba, jew forsi huwa bniedem esiġenti li mbagħad jitlifa malaj. Forsi l-adrenalina tkompli tbaq eku. Ġifieri di mhux ħaġa ġdida tal-lum. L-Allegri player ftit niftakru mal-Pescara, sax ngħidlek meta kien kienek. Konser ħafna 8 snin disa kelli, veru ftit niftakru, imma mhux ħaġa ġdida tal-lum hu. Mela, sinjuri, il-ħin ikolli nammetti illi ħarbilna ġmielu. Għaldaqstant, ovvjament bħalma għamilt fuq il-biċċa tal-futbol Malti, issa ħanamel ma'kom it-tlieta wkoll l-iktar mument fejn jidħol futbol li forsi se tieħdu ma'kom mill-2025. Ħanibda minn Joseph għalkemm diġà idea x'ser isemmi u x'ser iqajjem u x'hekk. Dubju ta' xejn il-final tas-Super Cup. Ma kellix dubju li se terġa' tqajjem il-leġġenda Fuq dik biss naħseb li kien hemm hekk u ovvjament tiġi minn wara kienet ħafna nisbaħ nittamaw li almenu fl-2026 forsi jkun qed tinistilla fuq il-flokku. Eżatt, Roberto. Jien naħseb li mhux ħanitkellem fuq il-futbol internazzjonali. Naħseb il-gow li bih Malta irbaħna lil Finlandja barra minn darna. Naħseb hija rebħa li bħala pajjiż ovvjament għamlilna unur. Eżattament, Mark hemm xi ħaġa oħra? Jiena bħala futbol internazzjonali irid nitkellem fuq Juventus. Tista' żomma fuq futbol internazzjonali, tista' żomma fuq futbol ġenerali. Efimni kifet fl-ol parti dik it-trofi tal-jieb. Fuq Juventus ma tantx għandi xi memorji biex niftakar dis-sena, jiġifieri. U naqbel ma' Roberto, dak ir-rebħa bħala Malti u l-uniku nazzjonali nsegwi hija Malta inħossu ta' onuru. Ġabet lill-memorja ta' meta Malta rbaħna kontra l-Estonja in the early 90s. U disejn, jiena efimni, bħala Inter ma tantx hemm xi tgħid forsi l-fatt li wasalna forsi l-logħba li rbaħna epika mal-Barcellona. Biss nerġa' ngħid bħala futbol iktar għandu x'jaqsam ma' ħansejħlu max-xogħol. Il-memorji li għandi tal-2025 li rnexxilna wkoll inkopri b'suċċess qed nitkellem bħala Antonio mod personali żewġ logħbiet tal-UEFA Conference League u wkoll komplejna npoġġu l-kamra sportiva fuq il-mejda ma' media houses lokali oħrajn. Naħseb dak huwa l-ikbar suċċess li kellna kelli bħala Antonello ħanqom jgħid fl-2025 biss kif qed ngħidu mill-bqija fejn jidħol Inter naħseb nażel il-logħba Inter Barcellona, logħba li ħadd ma stenna li l-Inter kienu se jikkwalifikaw, ovvjament nifqu hemmhekk għax imbagħad naħseb l-2025 fejn jidħol Inter se jibqa' magħruf bħala is-sena tal-illużjoni. Naħseb kien hemm ukoll il-Paris Saint-Germain u jiena naħseb dik il-logħba. Għalhekk qed ngħid hija s-sena tal-illużjonijiet Roberto. Issa biex nagħlqu s-sena b'mod umoristiku dan. Jien naħseb wieħed mill-highlights tal-is-sena kien dak il-pittura li għamlu li autogol bil-5 lummijiet tal-Paris Saint-Germain. Dak l-autogol, Roberto, tistemmihom veru tal-ġenne dawk in-nies. Tajbin, u bit-timti għax momenti li huma veru tad-daq għax l-obiet. Għandhom ħafna sketches umoristiċi. Veru, nies kellhom bżonn hawn Malta ikunu għamlu bħalhom u l-Maltin ma jaħdux bis-serjetà hekk. Għanejklek, qed semmejtu li autogol, ma nafx jekk rajtux, però
b'kull rispett lej kull kalkaris ġifieri ta' però naħseb il-ħamru nagħmlu video sensiela minn Home Alone. Ma nafx jekk rajtu ix fuq il-Facebook. Ejwa, rajt xi ħaġa dal-għodu. Kienet tajba ħafna ġifieri b'kull rispett lej il-Birkirkara kollha, ġifieri però naħseb kienet ħaġa li. Joseph, Ton, jekk tippermettili. Semma l-Birkirkara u li ġara dal-weekend. Jiena għandi kumment qasir żgħir. Il-fatt li tkun plejer professjonali ma jagħmlekx coach ta' livell. All right? U jien dal-ħafna smijiet għax kien jilgħab fis-Serje A bla bla bla. Ma jagħmlekx coach. Naqbel 100% Bert. Veru qed tgħidux Allegri u Lippi ma kinux xi plejers ta' barra minn hawn. Mourinho lanqas. Palladino. Wenger, Ferguson. Mark, jiena nżomm mal-Milan, jiena dan iż-żmien ma niftakrux, intom naħseb kollek niftakru. Arrigo Sacchi laqqas kien plejer. L-unika bħal Mourinho. Sakki ma' nazzjonali niftakru jien biss. Le, mhux hekk ma Sacchi jagħmel ismu mal-Milan. L-ewwel coach tal-Milan niftakar Cappello kien. Mella lux ifhimni meta kien mal-Milan. Orrajt Sacchi kien coach tajjeb, però meta kien mal-Milan, ġifieri kellu Gullit, Rijkaard, Van Basten, Baresi kellu l-krema kollha ġifieri. Juice. Jekk tqabbel Cappello ma' Sacchi hemm. Le, Cappello mbagħad ħafna aħjar u Cappello kull fejn marra. Ismani, Sacchi biex ngħaddi kumment, Sacchi kien rivoluzzjonarju, għamel 3 snin bidel il-futbol Taljan bis-sistema tattika li daħħal però se wasal. Ġifieri da meta mar ma' klabb ieħor mal-Atletico Madrid, mal-Parma, da ma' għamel. Ura mal-Milan. Xejn. All right, da kien lucky. Ġi fi żmien fejn il-futbol li daħħalu beda jirbaħ, kellu l-aqwa players fid-dinja f'kull dipartiment, u ġie kollox tajjeb. U kellu ħaġa smani, kellu l-aqwa ġiex dirigenti fid-dinja dak iż-żmien Berlusconi Taljani u ġifieri. Jiena ħanejdlek, jiena xi kultant inħobb nara x'jgħidu għax ħafna midrabi jagħti l-kummenti fil-Gazzetta dello Sport. Alright, u kif jitkellem, nistħajlu li hu jistħajlilu nnifsu hekk xi oraklu li jifhem f'kollox u iktar minn kulħadd. Però b'kull rispett dak kull ma għamel 3 snin ta' rebaħ biss. All right? Jekk tqabbel x'rebaħu ma li rebaħ Lippi pereżempju, all right, hemm baħar jaqsam. All right, baħar jaqsam. Jiġifieri da, all right, il-Milan bidilhom, però nerġa' ngħid, it-tim li kellu, all right, naħseb anke kif ikun Murien nikkowċjahom ukoll nirbaħ kollox naħseb wara. Fimti ġifieri, però biex inkunfermijaw daħħal sistema rivoluzzjonarja, irnexxiet, rebaħ, però mhuwiex wieħed mill-aqwa coaches li hawn fid-dinja. Rajt biex inkunu ċari. Cappello ħafna ħjar minnu. Mela, grazzi lil Mark, grazzi l-Joseph u grazzi l-Roberto, grazzi wkoll l-sponsors tagħna, Beauty Wisdom il-Katalan, AYABET, Paper Avenue u The Barber, u minħedġ tużaw s-servizzi tagħna u s-sinjuri għaliex indirettament tkun għattajnu l-kamra sportiva tkompli tella kontenut ta' level. Infakkarkom li dan il-video daqsija oħra ikun disponibli wkoll fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx titħlu hemm tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi aħna qegħdin noħorġu minn ħin għal ħin. Issa bottaw il-programmazzjoni kollha tal-kamra sportiva ovvjament se nieħdu waqfa għal vakanzi tal-miliet, ovvjament se nibqgħu naġġornawkom bil-andament tal-kampjonati tad-darts illi hemm għaddejn bħalissa ġewwa Elipeli u kif ukoll fil-31 ta' Diċembru noħorġu bħal kull sena l-awards illi l-Kamra Sportiva tagħti dis-sena ħafna minn l-awards ukoll ġew deċiżi ħanejdu hekk b'vot popolari bejn it-tim kollu tal-Kamra Sportiva. Sakemm nhar it-tnejn 5 ta' Jannar bottaw risposta jirritorna bl-ewwel programm tas-sena 26 u wkoll għandna sal-aħħar ta' Mejju mbagħad għaddejjin bil-programmi ovvjament nittamaw illi kolkom il-pjaċir tibqgħu issegwu sew dan il-programm kif ukoll malli jirritornaw id-bassir u wkoll esklusiva żgħira s-sena d-dieħla ser ikompli il-programm Formula Predictor darba nibdew mill-ewwel programm mill-ewwel weekend tal-Formula 1 f'Marzu ma dik tista' nitkellmu naħseb illi għalissa
break żgħir biex nistirħu naqra għal kulħadd. Mela, ovvjament fismi u fisem it-tim kollu tal-Kamra Sportiva nixtieq nawgura l-miliet tajjeb il-kulħadd. Is-sena l-ġdida, messaġġ qasir jekk tkun se toxorbu is-suqux ħalli nevitaw problemi sewa likom kif ukoll għal ta' madwarkom. Sakemm nerġgħu niltaqgħu is-sena d-dieħla jiena Antonello Bela ma tfadilx ngħidilkom ħlief grazzi tal-li segwejtuna, il-lejli tajjeb u ħudu ħsieb. The mood is right, the spirit's up, we're here tonight, and that's enough. Simply having a wonderful Christmas time.